Il-banda tar-raħal hi parti importanti u għall-qalb il-Maltin u l-Awċin, parti mill-kultura li tant nozzu, xi ħaġa li rridu nkomplu nsostnu u nindukraw biex tibqa' parti li ma tintilifx minn dik li hi il-ħajja tagħna. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt laqgħa virtwali li kellu mal-għaqda każini tal-banda li saret bħala parti minn sensiela tal-laqgħat li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista f'dawn il-ġimgħat. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista qed juża dan iż-żmien partikolari biex jersaq ferm aktar qrib l-oqsma kollha tas-soċjetà, in-negozji u l-ħaddiema, imma anke l-NGOs u għaqdiet li jiffurmaw parti kruċjali mis-soċjetà tagħna. U qal li żmien bħal dan joffri mhux biss sfidi, iżda jista' jkun ukoll żmien ta' opportunità biex wieħed jirrifletti u jaħseb kif jista' jtejjeb l-operat tiegħu. Matul il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal il-każini tal-banda għandhom rwol soċjokulturali fil-komunitajiet fejn minn barra l-aspett soċjali li jlaqqa lil ħafna persuni flimkien għal ħin ta' rilassament u divertiment, għandhom ukoll l-aspett edukattiv bit-tagħlim tal-mużika għal bandisti żgħażagħ. Il-laqgħa serviet biex membri tal-għaqda mexxija mill-President Noel Camilleri setgħu jitkellmu fid-dettall dwar l-aktar sfidi u diffikultajiet li qed jiffaċċjaw bħala għaqda kif ukoll bħala każini. Kien hemm qbil bejn iż-żewġ naħat li laqgħat bħal din jibqgħu jsiru b'mod regolari u virtwali, anke meta tgħaddi l-pandemija. B'hekk il-Partit Nazzjonalista jibqa' jżomm ruħu aġġornat b'dak kollu li jkun għaddej fil-qasam kulturali f'pajjiżna. Preżenti għal din il-laqgħa flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm ukoll Robert Kutajjar, kelliem tal-Oppożizzjoni dwar l-NGOs, Therese Komodini Kakija, kelliema għall-Kultura u Edwin Vassallo bħala l-kelliem għad-Delizzi.